Qari mill-ktieb tan-numri. F'dak iż-żmien, il-mulej niżel fi sħaba jkellem lil Mosè u ħammel l-ispirtu li kellu fih u taħ lis-70 xieħ. U ġara li jekk kif l-ispirtu qgħad fuqhom bdew jipprofetizzaw imma ma ssuktawx. Issa fil-kamp kien baqa' żewġ tirġiel, wieħed jismu ħadd u l-ieħor Medad. U fuqhom ukoll niżel l-ispirtu. Hekk dawn ġew magħduda mal-magħżulin għax għalkemm ma marrux fit-tinda bdew jipprofetizzaw fil-kamp. Dlonk mar wieħed żagħżugħ jarraf b'dan lil Mosè u qallu ħadd u Medad qegħdin jipprofetizzaw fil-kamp. U Ġoswe bin Nun li minn xkunitu kien għaddej ta' Mosè qabad u qal: Sidi Mosè, tħallihomx aktar. Iżda Mosè wieġbu: jaqgħu qiegħed tgħid minħabba fija. Jalla l-poplu tal-mulej ikun kollu profeti u jalla l-mulej iqiegħed fuqhom l-ispirtu tiegħu. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej isewwa u tgħallem lil min ma jafx. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-biża tal-mulej sinċier u jibqa' għal dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msettqa għal kollox. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Fehmhom sewwa l-qaddej tiegħek, ħlas tajjeb għandu min ħarishom. In-nuqqas min jista' jarfu? Min dak li ma nafx bih saffini. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Mill-gburija wkoll ħares il-qaddej tiegħek, tħalli qatt taħkimni, imbagħad inkun bla ħtija u ħieles mid-dnub kbir. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Qari mill-Littra ta' San Ġagbu Apostlu. Ejjew issa, intom il-onja, ibku u ixru fuq l-għawġ li ġej fuqkom. Ġietkom tħassar u ejjiġkom kili tomlkom il-kamla. Id-deb u l-fidda tagħkom rabbew is-sadid u s-sadid tagħkom qatt jixed kontra tagħkom u jiklilkom ġisimkom bħan-nar. Żintu l-ġid fl-aħħar jiem. Ara, il-ħlas tal-ħaddiema li ħasdu l-għeliqi tagħkom, ħlas li jintom żammejtulhom bil-qerq, qiegħed jgħajjad kontra tagħkom u l-biki ta' dawk li ħasdu wasal f'widnejn il-mulej tal-eżerċiti. Fuq l-art għextu fix-xalar u l-lussu, għadtu tissemnu għal-jum tal-qatla. Intom ikkundannajtu l-ġust, tiltuh għax ma jistax jiqfilkom. Alleluja, alleluja. Missier, il-kelma tiegħek il-verità. Għaddisom permezz tal-verità. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien, x'għandna qal lil Ġesu? Mallem, wieħed raġel li s-soltu ma jkunx magħna, rajni ħikeċ xjatem f'ismek u ridna nżommuh għax hu mhuwiex wieħed minn tagħna. Imma Ġesu qal: La żommuhx le, għax ma hemm ħadd li se jagħmel miraklu f'ismi u mbagħad malajr se jkollu ħila jgħid kontra tiegħi. Għax min mhuwiex kontra tagħna huwa magħna. Min jagħtikom tazza ilma x'tixorbu għax intom tal-Messija, ngħidilkom is-sewwa li ma jibqax mingħajr il-ħlas tiegħu. Imma min jagħti skandlu lil wieħed minn dawn ix-xkejkni li jemmnu fiha, ikun jaqbillu jekk jorbtulu ma' għonqu ġebla ta' tħin minn dawk li jdawru l-ħmir u jixtuh fil-baħar. U jekk idek hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqtaħa barra. Jaħbatlek aħjar li tidħol bit waħda fil-ħajja milli tmur bidejk it-tnejn fl-infern fin-nar li ma jintefiex, u jekk riġlek huwa għalik okkażjoni ta' dnub, aqtow barra. Jaħbatlek aħjar li tidħol b'riġel wieħed fil-ħajja milli tinxteħed b'riġlejk it-tnejn fl-infern, u jekk għajnejk hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqlaħa barra. Jaħbatlek aħjar li tidħol bajn waħda fis-saltna ta' Alla milli tinxteħed bajnejk it-tnejn fl-infern fejn id-dud tagħhom ma jmutx u fejn in-nar ma jintefiex. Dan is-26 Ħadd ta' matul is-sena. U llum Ġesu jgħid xi ħaġa li tinstema' ġennata. Jekk idek hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqtaħħa barra. U jekk riġlek huwa għalik okkażjoni ta' dnub, aqtaw barra. U jekk għajnejk hija għalik okkażjoni ta' dnub,
aqlaħħa barra. Dan il-parir jinstema ta' xi ħadd miġnun, imma fil-fatt jagħmel sens meta naħsbu dwaru fuq livell spiritwali. Jekk xi ħaġa qed tikkawżalna dnub, hemm bżonn naqtawha barra minn ħajjitna. L-id, ir-riġel u l-għajn huma kollha simboli. Huma partijiet minna li jistgħu ibeduna minn Alla meta ma nużawhomx għalih. Nużaw idejna biex inżommu l-affarijiet u biex nieħdu dak li rridu. Infittxu kif ikollna oġġetti sbieħ. Nippruvaw inġalu n-nies iħobbuna. Irridu lil min jismana biex inkunu aħna f'kontroll. Meta naħtfu l-affarijiet żbaljati, inkunu bħala Adam u Eva. Nieħdu li rridu flok xatina Alla. Allura nistaqsu, dak li rrid jien qed iżommni milli jkolli relazzjoni ma' Kristu? Jekk iva, hemm bżonn naqtaw barra biex ma nispiċċax imwaħħal. It-tieni, nużaw riġlejna biex immorru l-hemm u law. Xi drabi nimxu f'toroq li ma jaħduniex għand Kristu. Nipprovaw nieħdu deċiżjonijiet li jaħduna x'imkien eħfef jew fejn nieħdu pjaċir l-aktar. Id-deċiżjonijiet tagħna kollha flimkien jiffurmaw triq. Ngħidu aħna jekk jiġi jum li fih tażel li ma tagħmilx il-homework u terġa' l-għada u l-għada, malajr jiġrilek li ma tibda tifhem xejn. Il-homework isir diffiċli wisq biex tagħmlu, imqar jekk tipprova. Jekk m'intix miexi fit-triq it-tajba, hemm bżonn tieqaf u tfittex it-triq it-tajba. Ġesu hu l-għajnuna tagħna u eżempju għalina biex nimxu fit-triq it-tajba. Fl-aħħar nett, nużaw għajnejna biex naraw. Għajnejna suppost iħarsu lejn Alla. Minflok, spiss naraw biss dak li jleq f'din id-dinja. Jaljenawna films ġodda, ġugarelli ġodda, gadgets ġodda u posts ġodda fuq il-medja soċjali. Jekk dawn inaqrulna mill-ħin biex naraw lil Alla, hemm bżonn naqtawhom barra. Hemm bżonn ninħarsu l-qudiem lejn il-ħwejjeġ it-tajba. Ġesu għandu kliem qiebes biex jgħidilna li hemm bżonn ninħaffu. Issa hu l-waqt. Il-vjaġġ beda u mhux tard wisq biex tibdel ir-rotta. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!